From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu nagħtikom il-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Imma ħaġa sabiħa li għal darb'oħra dal-għodu qegħdin niltaqgħu ma' Ġesu. Dan Ġesu li wedna li se jkun magħna. U l-quddiesa permezz tal-kelma tiegħu u tal-Ewkaristija tejna nidħlu f'din l-esperjenza sabiħa ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Illum il-Knisja tippreżentanna qaddisin oħra, illum fuq il-qaddis f'daqqa il għaliex il-Papa Ġwanni Pawlu Tieni fl-1994 kien għamel qaddisin bosta Koreani, l-ewwel Koreani fid-din il-Knisja hemmhekk fil-Korea li mietu martri. Fosthom 3 isrijiet, 8 saċerdoti u 92 lajk. Illum qed niċċelebraw propju dawn il-qaddisin li taw ħajjithom biex nibtet iż-żerrija tal-fidi fil-Korea. Fil-fatt għandna l-ewwel saċerdot Korean li anki kellu jmut anki martri ta' 25 sena, mhux kbir ħafna, però kien kapaċi jagħti xhieda tal-fedeltà tiegħu lil Ġesu. Ejjew għalhekk nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, ngħidulu grazzi bil-qalb ta' dak kollu li jagħmel magħna, tal-qawwa li jtina. Tolbu ħjejna fl-isfidi li jkollna biex nagħmlu t-tajjeb. Tolbu ħjejna ħalli ngħixu ħajja tajba. U nitolbuh fuq kollox jadirna fl-infedeltà tagħna leh. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, inti ħlaqt lill-bledmin kollha u tajthom il-fidwa b'mod tal-għaġeb sejjaħ ta' għall-fidi Kattolika lil poplu li għażil tarik fil-Korea u wassalt il-qaddisin martri Andrea, Pawlu u sħabu għall-istqarrija glorjuża tal-fidi. Għatina li bl-eżempju u t-talb tagħhom aħna wkoll iseħħilna nibqgħu sħaħ sal-mewt fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu
lill-Korintin. Ħuti, jekk Kristu u mxandar li qam mill-imwiet, kif jiġu jgħidu xi wħud minnkom li ma qemx qawmien tal-mejtin? Jekk m'hemmx qawmien tal-mejtin, anqas Kristu ma qam mill-imwiet. Imma jekk Kristu ma qamx mill-imwiet, firħaj il-predikazzjoni tagħna u firħa wkoll il-fidi tagħkom. U aħna noħorġu wkoll ta' xhieda folozz ta' Alla għaliex inkunu tajna xhieda kontra ta' Alla li huwa qajjem lil Kristu mill-imwiet fil-waqt li ma jkun qajmu xejn jekk hu tassew li l-mejtin ma jqumux. Għax jekk il-mejtin ma jqumux, anqas Kristu ma kien imqajjem, u jekk Kristu ma kienx imqajjem, il-fidi tagħkom firħa u intom għadkom fid-nubitkom. U mitlufa wkoll huma dawk li raqdu fi Kristu. Jekk għandna tama fi Kristu għal din il-ħajja biss, aħna l-aktar nies imsejkna fost kemm huma l-bnedmin. Imma Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet, l-ewwel fost dawk li raqdu. Il-kelma tal-mulej. Nitennew mulej bid-dera tiegħek flimkien, nitennew mulej bid-dera tiegħek. Isma' mulej il-kawża ġusta tiegħi, il-qalajta tiegħi, għati biden għat-talb tiegħi bla erq huma xuftejja. Flimkien nitennew mulej bid-dera tiegħek. Insejjaħlek għax inti tweġibni o Alla, ressaq widintek lejja, isma' klimi. Uri tiba tiegħek tal-aġeb, int li teħles mill-edewwa lil min jittama fil-leminija tiegħek. Flimkien nitennew mulej bid-dera tiegħek. Bħal ħabba tal-għajn ħarisni, għaddel tanġwen ħajk kenninni. Imma jien fil-ħaq għad nara l-wiċċek, meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Flimkien nitennew mulej bid-dera tiegħek. Infaħrek, Missier, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-sema u rejthom li ċkejknin. U miegħek ukoll. Ilu skont San-Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu għad idur li bliet u l-irħula, jippritka u jxandar l-Evanġelu tas-Saltna ta' Kellu 112 u xi nisa li kien fejjaqhom mill-ispirt il-ħsiena u mill-mart. Marija li kienu jgħidula ta' Magdala, li minna kienu ħarġu 7 tixjaten, Ġwanna Martħusa, prokuratur ta' Erodi, Susanna u ħafna oħrajn li kienu jaqduhom minn ġidhom. Din hija l-kelma tal-mulej Ġesu. It-tifil lilek Kristu. Il-Vanġelu qasir, però sabiħ. Sabiħ għaliex il-Vanġelu apparti li jpoġġi ħafna attenzjoni fuq Ġesu, jpoġġi ħafna attenzjoni fuq ħafna nies li Ġesu kellu jiltaqa' magħhom. U llum hekk sabiħ li il-Vanġelu qed ikellimna fuq dawn it-tliet nisa li jiddedikaw ħajjithom wara ħajja mhux bil-fors sabiħa u tajba kif qal il-Vanġelu stess, però issa ddedikaw ħajjithom biex jimxu wara Ġesu u jgħinuh fil-ħidma tiegħu. Jien hawnhekk niftakar f'tant volontieri
f'tant nies sekolari, irġiel u nisa, żgħażagħ, tfal, li jagħtu ħinhom biex jgħinu fil-Knisja, biex jgħinu fil-ħidma tal-evanġelizzazzjoni, biex jgħinu fil-ħidma tal-appostolat. Din waħda mill-affarijiet sbieħ li hemm fil-Knisja, ir-rikkezza ta' ħafna nies li għax Ġesu laqathom, għax Ġesu sar iċ-ċentru tal-ħajja tagħhom, xtaqu li joffru is-sem tagħhom fil-Knisja. Għadni kemm tħall dalodu fil-kurja hekk, ħaġa sabiħa li f'uffiċċju u ħaġa l rajt. 3 nies hemmhekk qed jagħmlu biċċa xogħol li trid issir, hekk ġew propju dalodu biex iwettqu dan il-volontarjat. Ħafna drabi ifisser ħafna ħin, ħafna sagrifiċċju, tkun trid tlaħħaq mal-affarijiet tiegħek tad-dar, tal-familja, però mbagħad tkun lesta li toffri dan il-ħin, anki volontarjat, u kemm grazzja kbira li ħafna drabi anki saħansitra kif qalaw il-Vanġelu jgħinu saħansitra anki minn ġidhom, anki joħorġu minn buthom biex fendu għall-ispejjeż jista' jkun hemm anki fl-istess volontarjat. Hija din il-grazzja ta' meta tiltaqa' ma' Ġesu. Li meta tiltaqa' ma' Ġesu tinbidel, kif inbidlu dawn it-3 nisa. Minn 3 nisa li forsi l-ħajja tagħhom ma kienx tant sabiħa, għal 3 nisa li kienu kapaċi għax poġġew il-Ġesu fil-ħajja tagħhom jinbidlu tant li issa saru jagħmlu d-differenza madwarhom u jagħmlu d-differenza lil Ġesu bil-ħajja u bil-qadi tagħhom. Interessanti wkoll illum San Pawl bħas-soltu jipprova jgħinna nagħmlu koraġġ. U jkun ċar magħna. Fil-fatt hawnhekk San Pawl qed jitkellem fuq xi ħaġa li naħseb importanti ħafna għax kif jgħidu li kieku aħna nies li nemmnu f'din il-ħajja biss, aħna msejkni. Possibbli? Hija bla sens daqshekk il-ħajja ħanajt żewġ affarijiet. Li tkun hekk tajjeb. Għamilt ħafna sagrifiċċji. Ippruvajt tagħmel kollox u l-qajt tal-isfidi li kellek. U mitt. U spiċċa kollox. Possibbli daqshekk bla sens il-ħajja. Jiġifieri tkun bnejt tant affarijiet sbieħ fil-ħajja tiegħek u għamil sagrifiċċji biex tagħmel it-tajjeb ma tistax. Ma tbatix, ma tistax ma tagħmel sagrifiċċji. Hija l-għażla li rrid nagħmel meta jien irid nagħmel it-tajjeb iktar u iktar jekk irid infittex il-Ġesu fil-ħajja tiegħi għax immilli li ċara li rrid niġħad lil nnifsi u nerfa' salibi. Ara possibbli. Ngħix din il-ħajja jien u ma tispiċċa kollox, però anke minn banda l-oħra ħankun sinċier. Nagħtu każ jien għamilt ħafna ħsara madwari. Weġġajt ħafna nies. Kissirt lill-oħrajn bil-sini, bl-emili. Possibbli? Immutu jispiċċa kollox, isu qatt ma kien xejn u dawk in-nies baqgħu bla ħadu, possibbli. U naħseb għalhekk San Pawl qed jenfasizza ħafna li aħna ma jistax ikun li nemmnu biss f'din il-ħajja, illa li xinkella vera msiekel. Illa li x-sabiħ tal-esperjenza li ġabilna Ġesu hija li qed jagħtina din il-ħajja qed jagħtina mill-issa. Tantu hekk li kif qalu jien nagħtikom paċi li ma tafx tagħtih id-dinja. Nagħtikom ferħ li ma tafx tagħtih id-dinja. Ovvjament il għaliex meta se nsegwi l-Ġesu anke f'din il-ħajja. Minkejja dak kollu li ngħaddi minnu jien, kemm sabiħ, kemm diffiċli u kemm ikrah. Għax anke jekk insegwi l-Ġesu ma jfissirx li kollox iġini fuq ir-rubini. Imma jfisser li se jkolli l-qawwa tiegħu, il-forza tiegħu, l-għajnuna tiegħu. Jiena għandi esperjenzi sbieħ anke għalija stess bħala saċerdot ta' nies li torhom muġuha fl-isptar, morda, u għax ipoġġu ħajjithom f'Ġesu tarhom b'moral għoli. Tarhom jagħmlu lek kuraġġ waħdihom flok tagħmilhom kuraġġ inti. Il għaliex il-fatt li tkun qed taċċetta lil Ġesu fil-ħajja tiegħek jgħinek biex din il-ħajja tgħixha b'ċertu tranquillità, b'ċertu paċi, b'ċertu serenità. U din hija l-grazza tiegħu, però ma jfissirx li tieqaf ma' din il-ħajja, anzi, Ġesu stess għalinna jien sejjer biex inħejji l-kompost u fejn immur jien tkunu intkom ukoll. Di assigura jienna Ġesu. U dan huwa l-kliem tiegħu. Jekk irrid nemmen il-Ġesu, irrid nemmnu wkoll f'din l-esperjenza sabiħa li jien wara din il-ħajja hemm ħajja oħra. Hemm ħajja li se nkawdi ma' Alla, propju għax inkun gawdejtu issa u ma nistax nitilfu. Ma jistax ikun li nitlef din l-esperjenza ta' Ġesu li nkun gawdejt din il-ħajja u ma ngawdihx għall-eternità. U dan hu s-sabiħ, però li nkun qed ingawdi issa, li nkun qed nixtiequ issa, li nkun qed ngħix miegħu issa, ġifieri li nkun verament qed nagħmel din l-esperjenza sabiħa tiegħu ħalli nkompli nagħmilha wara il-mewt tiegħu, però għal ħajja oħra. Ejjew nemmnuha lil ħaġa x'tagħmlilna ħafna kuraġġ. U għalhekk m'għandniex ikollna biża' naqas mill-mewt.
Tiġi meta tiġi, tkun kif tkun, għaw min jibżax, ma jiena nitolbu l-Ġesu ma jkollix ħafna uġieħ. Tista' tkun daqqa ta' karozza, daqskemm tkun tista' f'mument ta' mal-art. Daqskemm tista' tagħmel xhur u forsi snin muġuħ. Però Alla fl-imħabba tiegħu si jgħinek f'kull ċirkostanza li tkun fiha fil-ħajja tiegħek, inkluż il-preparazzjoni tiegħek għall-mewt. U għalhekk hemm grazzja kbira li jiena verament inqum fil-għodu ħaj b'dil-esperjenza ta' Ġesu biex naqdi bħal mamlu dawk in-nisa, nagħmel ġurnata li fiha noffri dak li nista' fl-imħabba lejn l-oħrajn, però mbagħad nkun kapaċi wkoll nilqa' lil Ġesu u nħallih jaħdimni hu, jgħinni hu, iwiżinni hu. Ejjew nitolbu din il-grazzja ħbieb ħalli nsiru verament nies li nagħmlu t-tajjeb b'serenità kbira għax nemmnu f'dan Ġesu li ġie biex isalvana u jagħtina l-ħajja. Hekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, jew nduru lejh u nitolbuh jieqaf magħna u mal-proxmu tagħna. Hekk nitolbu għall-Knisja f'diversi pajjiżi tad-dinja li fihom hija persegwitata. Jew nitolbu l dawn l-insara li għaddejjin minn diffikultajiet kbar biex iżommu l-fidi tagħhom. Nitolbu li huma verament ikollhom il-qawwa tiegħek, ikollhom il-ħarsien tiegħek u l-għajnuna tiegħek biex ix-xhieda tagħhom tħalli l-frott mixtieq. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li bħalissa dal-għodu jinsabu fuq il-postijiet tax-xogħol tagħhom, iqaf magħhom mulej ħarishom minn kull ħsara, minn kull deni, kemm fir-ruħ u kemm fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-familji tagħna, saħħaħna fir-rabta ta' bejnietna. Saħħaħna fir-rispett lejn xulxin. Għatina l-grazzja li frott ta' din l-imħabba ikonna l-preżenza tiegħek fostna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qalulna biex niftakru fihom fit-talb tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżies mejtin tagħna. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Kien duru lejn il-Madonna li ilhom tagħna l-koll u nitolbu għatieħu ħsiebna u tħarisna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għat-tiġi tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħek. U Alla li tista' kollox ħares biħnina lejn l-offerta tagħna u bl-interċessjoni tal-qaddisin martri tal-Korea għatina li aħna stess inkunu is-sagrifiċċju li joġob lilek għall-fidwa tad-dinja. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis
Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Għal-Sanna Andrea u San Pawl ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta bl-emejjel tagħhom tal-għaġeb huma wrew il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha. Sewwa sew fejn hemm id-dajjef u saħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhid għalik permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawit u l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smawit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawit. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs, radlek il-ħajr, qasam, ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Tal-li għanna fostna huwa Ġesu li bentalla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan huwa Alla li jħobbna daqshekk. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħol tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Għaqada fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u li mamdin kollha. Ftakar mulej fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda fil-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk, għad lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Alla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Martri Koreani u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla l-missier li jħobbna u li jixtieqilna l-ġid, billi ngħidu bil-qalb it-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina
u la tdaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fid-diba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binħalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażin. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li bent Alla li qed joffri b'imħabba lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqadsa. Ħedijin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun fejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. li hu miegħi, jiena wkoll nistqar li hu miegħi quddiem missieri li hu fis-smawiet. Nitolbu. Issa li ħadna rikel tal-qalbina, aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-qaddisin martri tal-Korea, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk missier biex frabta sħiħa ma' Kristu inħabirku fil-Knisja għal fidwa ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta.
jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' tal-btana ħlesina u qofmana glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima ura li inti jomna lik isma' tal-btana, Ġesu li twilet għalina ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-inferno. Kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. L-ewwel misteru tal-tbatija. Meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien ta' Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missiena li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum waħfrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imbel kien di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imbel kien di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imbel kien di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imbel kien di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imbel kien di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imbel kien di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imbel kien di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imbel kien di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imbel kien di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imbel kien di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima uri li inti jomna lik isma' tal-btana, Ġesu li twilet għalina ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-inferno. Kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tat-tbatija. Meta Sidna Ġesu ġie marbut mal-kolonna u msawwat. Missiena li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrilna n-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni għam. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Marija Santisma urina l-inti jomna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija. Meta l-sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum waħfrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mbarkin fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria għal-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tarima. Marija Santissima, uri li inti omna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tad-batija. Meta Sidna Ġesu qabbew blewda tas-salib. Missiena li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum waħfrilna d-nobitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria għal-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-batija, meta Sidna Ġesu ġie mislub fuq salib u fuq miet. Missiena li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum waħfrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmijek, berkin di fost nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek. Berkindi fost nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek. Berkindi fost nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek. Berkindi fost nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek. Berkindi fost nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina jahlewa u tamatana. Slima lik li kinajdu li xaħna turufnatu li teva. Li lek nitnedu aħna nikpu nofu f'dan al-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawalina u kalajnitiek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament l-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek. U ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġnu Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li jinti fis-smewit itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritin ifis-semejdu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, waħfrilna d-dobitna bħalma nafru minnu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmijek imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mtinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Għall-erbieħ tal-Purgatorju. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem id-dililhom. Mistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibnalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om bil-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoqli mħabb. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqad. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultan tal-anġli. Itlob għalina. Sultan tal-patriarki. Itlob għalina. Sultan tal-profeti. Itlob għalina. Sultan tal-apostli. Itlob għalina. Sultan tal-martri. Itlob għalina. Sultan tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultan tal-verġni. Itlob għalina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultan amnista minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultan amtella s-sema. Itlob għalina. Sultan tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultan tal-familja. Itlob għalina. Sultan tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Għafrilna nitolbu mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbu mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħenna lina. Tlopalina għaddisom Alla. Biex ikun jistaw ilna l-kluwedna Kristu. Nitolbu. Għatilina għaddija tijek moli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa f'ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejla ta' dejjem. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu
idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġnu Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian, Itlob għalina. Sant Rocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Qaddisin Martri tal-Korea, Itolbu għalina. Beatu Nazzu Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santisma, imbirek għal-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giuseppe palus tas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.